Niselmilkom, illum l-intervista tiegħi interessanti ħafna għaliex tolqot ħafna minna l-kol. Is-servizz.gov li din is-sena għala 10 snin. U miegħi għandi l-kap eżekuttiv ta' servizz.gov, Massimo Vella. Is-Sur Vella ilu kap eżekuttiv għal dawn l-aħħar 6 snin u allura l-informazzjoni se tkun faċli għalih illi jirrispondi għal mistoqsijiet. L-ewwel grazzi illi inaqgħat magħna. Servizz.gov għal kull ċittadin huwa importanti ħafna llum barra l-one-stop shops, is-servizzi bit-telefon, is-servizzi online, li llum għandek ħafna modi fejn qabel tittoqgħod mur ġo xi queue u tagħmel xi ġurnata tistenna għal l-ewwel irwieħ kif jgħidu. Illum is-servizz.gov qed jiffaċilitalna ħafna l-ħajja. L-ewwel nett xtaqt nistaqsik, 10 snin, inti ilek 6 snin, kemm evolva servizz.gov, kemm ilek inti kap eżekuttiv tiegħu? Jekk naraw minn fejn bdejna unkejlu forsi anke bit-telefonati fuq il-153, immaġina f'xahar kien ikollna 2000 call. Illum il-ġurnata qed nitkellmu average ta' 100,000 call. 100,000 call fix-xahar. U fuqhom. F'sena ilħaqna 1.2 million is-sena l-oħra biss. Jekk tara wkoll iż-żjarit li konna fiċ-ċentri tagħna qed nitkellmu fuq 300,000, 350,000. Kemm għandkom ċentri llum Malta u Għawdex? Illum il-ġurnata l-istess bdejna b'5 ċentri, evolvejna llum 26 ċentru. Malta u Għawdex? Tajjeb ħafna domanda ta' Għawdex, fil-fatt wasalna wkoll biex niftħu Għawdex, qrib li niftħu Għawdex. Huwa pass ħafna importanti għalina għalkemm is-servizz diġà kien hemmhekk Għawdex, imma issa ħanifokaw ukoll isu b'dak li mdorri naraw servizz.gov, il-branding ta' servizz.gov, il-mod kif aħna wkoll nittakiljaw il-klijenti bit-ticketing system li għandna, li nimmonitorjaw ukoll il-żjarat li jkollna, intejbu skont il-sitwazzjoni li naraw u anke nallokaw riżorsi fil-ġurnata skont dak li qed naraw fil-dashboards tagħna. Ġifieri dan huwa service li huwa data driven biex ngħidu hekk ħafna. Għall-benefiċċju għal min kulħadd jaf bis-servizz.gov qas jista' jkun li le, però ejja ngħidu hawn xi ħadd li ma jafx biżżejjed fuq servizz.gov. Kemm il-settur tkopru? Li huma s-setturi kollha li jaqgħu taħtkom? Ara l-istess nagħmel l-analoġija fejn bdejna fejn din illum peress li insertaw l-10 snin. Bdejna b'servizzi prinċipali bħal huma s-sigurtà soċjali, il-fatt wieħed kien jgħidilhom forsi kelma tintuża ġiran kallum il-Labor Office kien jgħidu ndiża iż-żmien sewwa. Imma evolvejna minn hemmhekk mis-sigurtà soċjali għal taxxa, edukazzjoni. Illum il-ġurnata hemm rawħa kbira ta' servizzi, bħal eżempju l-Ena Malta stess, l-arms qed nitkellmu magħhom ukoll ħamdu nagħtu servizz dalwaqt ukoll. Ukoll imbagħad għandek l-Animal Welfare, ġibgħu servizz totalment differenti minn dak li imdorin nagħtu s-soltu aħna. Ukoll dal-aħħar bdejna il-servizz tal-veterinarju wkoll li għandu extension partikolari mbagħad insemmi l-extension. Dak tal-emerġenza u x'jekk mbagħad is-servizzi l-oħrajn kollha bħal capital transfer duty u servizzi oħrajn li ovvjament jaqgħu taħt il-kappa tal-public administration. Mbagħad għandna numru l separat li huwa l-138 għal-138 li hemmhekk jiffoka fuq il-kostruzzjoni u saħħa u sigurtà. L-aħwa dak jaqa' taħtkom ukoll. L-istess koordinat minn servizz.gov imma hemm numru speċifiku għax huwa settur partikolari li neħdu sibu aħna wkoll mbagħad fi jidħol taħriġ, il-koordinament mal-awtoritajiet rispettivi li huma l-BCA u Health and Safety. Dejjem di l-iktar importanti li aħna naħdmu viċin ħafna tal-dipartiment entitajiet rispettivi, naħdmu f'sinerġija magħhom f'kollaborazzjoni bil-focal points u bit-taħriġ kontinwu. Mingħajr taħriġ ma nistax nipprovdu dan it-tip ta' servizz, ġifieri il-servizz nipprovdu għax isir it-taħriġ u dejjem nevolvu u mbagħad skont il-kuntest li jinbidel min-naħa tal-dipartimenti u entità konċernata. Kemm għandkom ħaddiema biex toperaw da s-servizz kollu? Ara, jiddependi għax l-aġenti jiġu wkoll allokati skont il-bżonn u skont is-seasonal trends li jkun hemm, skont in-numri li qed naraw għax aħna wkoll għandna sistema ta' forecast modeling biex ngħidu hekk, jiġu nagħmlu imbassru kemm ħajkollna calls fix-xhur li ġejjin skont il-data patterns, il-history biex ngħidu hekk tal-calls ta' qabel, etc. Typically, jekk eżempju naraw il-sigurtà soċjali bħalissa għandna mal-21 aġent. Jekk naraw it-taxxa eżempju nitkellmu fuq 16-17 l-aġent. Daw li jirċievu t-telefoni u daw li qegħdin ukoll fiċ-ċentri l-one-stop shops ngħidlhom. Daw li semmejt partikolari huma tat-telefon tal-153. Mbagħad jekk qed nitkellmu fuq il-ċentri 26
qed nitkellmu madwar 120 aġent. L-istess imma u n-numru huwa dinamiku. Għax jinbidel ukoll skont il-trends li qed naraw u skont kif nallokaw il-bżonn tal-aġenti. Ovvjament ukoll sistema ta' replacement agents biex aħna kull dejjem ċerti li l-ċentri rispettivi huma dejjem immenjati. Jekk eżempju fil-għodu u ħadd ma jiflaħx, ovvjament affarijiet li jistgħu jiġru. Aħna wkoll nieħdu ħsieb li jkollna dejjem aġent li jkun imħarreġ, għax importanti li jkun imħarreġ, u dara jew din. Ġifieri intom għandkom nimmaġina call center apposta? Call center apposta. Ġifieri għandek il-call center tal-Freephone 153 fejn għandek l-aġent hemmhekk li jieħdu l-calls rispettivi. Jiddependi wkoll hekk hux matul ġurnata jew le, għax hemm servizzi li jingħataw fil-għaxija. Interessanti, sa x'inhi jopera s-servizz 153? Neħdu animal welfare. Animal welfare, 24/7. Ġata kollha għaddej sewwa. L-istess il-138. Mbagħad għandek eżempju l Malta, naħdmu skont Office hours imma. Office hours normali sal-4. Mbagħad naħdmu skont is-seasonal trends. Meta tibda iżid iktar isħan, eżempju traw sa' 7, mbagħad sal-10, u ġila kien ġi 24. Xiġifieri għaliex meta tiżdied l-isħana żżid. Meta tippikja sħana, meta tkun hemm dik il-famuża heat wave, hemmhekk l-aġenti naraw li jkunu din hemmhekk il-24/7 biex jaqdu n-nies skont il-bżonn tagħhom il-queries li jkollhom u jserħu l-moħħ sewa fil-ċirkostanzi li jkunu ċemplu n-nies. Interessanti, strateġija għal 3 snin, xiġifieri, millux ħabbartuha għandkom strateġija sa li għalaqtu 10 snin, x'inhi din l-istrateġija? Jien ħogos ngħidlu pjan fil-fattu vera, pjan ta' 3 snin. L-slogan huwa servizzi aktar qribek, services closer to you. L-enfasi huwa fuq il-kelma aktar. Is-servizz diġà hija qrib in-nies, imma aħna rridu nġibuh iktar qrib in-nies. Għanamlu kunċetti ġodda, wieħed minnhom huwa s-servizzi ġi għandek fejn addirittura ħanaraw każijiet fejn hemm bżonn li anke mmorru għand in-nies. Tmorru fid-djar ġifieri. Hemm nies li pereżempju nies li m'għandhomx mobilità ma jkun ikun hemm raġuni. Anzjani, diżabilità, ovvjament, ħanaraw il-kuntest partikolari, ħajkollna kumitat ukoll li ħanalizza il-każijiet, imma jista' jkun persuna li huwa vulnerabbli anke għal perjodu partikolari. Kollha kemm aħna nistgħu nkunu f'sitwazzjoni f'ħajtna fejn ikunu vulnerabbli u min ikun vulnerabbli ħadd tkun iktar diffiċli għalih li joħroġ mid-dar. Għandna kumitat apposta li ħajkun ukoll kompost mill-FSWS, mill-Active Aging Community Care, mill-Social Security u mill-Aġenzija Support fejn hemmhekk nibdew naraw il-każijiet li nistgħu ngħinu fihom aħna. U b'dak il-mod aħna kun qegħdin nagħmlu servizz doppju biex ngħidu hekk barra li servizz reattiv, għax iċemplu nies ikollna servizz ukoll proattiv. Magħha wkoll ħanżidu aktar promotion fejn nibdew morru nagħtu promotion fuq il-servizzi li jistgħu jużaw jibbenefikaw minnhom in-nies f'campuses, l-Università u Mater Dei, f'ċentri anzjani wkoll, ħanibdew morru hemmhekk fiċ-ċentri anzjani nispjegaw x'inhuma s-servizzi tal-anzjani illi daw in-nies li jkunu jattendu fil-ġurnata ikun jafhom xi jistgħu jibbenefikaw. Bħal-eżempju il-servizz tal-handyman. Tiskanta Marija mhux kulħadd ikun jaf bih li hemm servizz tal-handyman. Qasi ma naf bih. Jista' jiġi għajnek eżatt. Ma għal minu anzjan jew għandu vulnerabilità jew kulħadd. Għal anzjan li jista' jibbenefika sitwazzjoni fid-dar tiegħu xogħol ovvjament xogħol bażiku, mhux xogħol ta' ġar eżempju, xogħol ta' mejtin żgħir. Fejn għandek il-handyman jista' jiġi fid-dar tiegħek u jgħinek. U mbagħad għandek affarijiet oħrajn li ovvjament jaqgħu taħt l-anzjanattiva u l-komunità. Sewa, servizz ripinnis, xem iktar f'dan il-pjan ta' 3 snin? Issa li qed naraw ukoll li kemm jista' jkun nagħmlu dak li jgħidu decentralization tas-servizzi miċ-ċentru tagħna. Ħantik eżempju, bħal-aħħar ukoll għamilna ftehim mal-Aġenzija Identità fejn nipprovdu s-servizz tal-ID cards, ġifieri l-ġbir tal-ID cards isir miċ-ċentri tagħna. Mela immaġina persuna mill-Mellieħa, tokmur bla tal-bajda, għandha l-vjaġġ, titparkja, hemmhekk diffiċli ħafna, sewwa tistenna fil-kju. Tiddum tistenna wkoll skont il-perjodu. Ġibnew fil-ċentri tagħna, nies setgħu jinqdew direttament mill-Mellieħa. Jista' jkun ukoll anke l-passaport il qudiem jew dik diffiċli. Prosit, punt interessanti. Nex, kif fatt l-kju mill-ewwel. Dejt tantiċipali hawnhekk, imma punt validu ħafna. Waħda mis-servizzi naraw ukoll il-passaporti għadna ma bdejniex, imma huwa wieħed mis-servizzi li jista' jkun inkludu, imma hemm servizzi oħrajn. Jista' jkun naraw kuntest fejn jkun hemm anke kontijiet eżempju li jiġu jitħallsu fil-ċentri tagħna. U bl-istess mod qed nitkellmu ma' transport Malta fil-viċin
biex naraw jekk nistgħux nagħmlu xi servizzi raba anticipa li jsiru mill-ċentri tagħna u li jifrankaw dal-iskariġġ. Tajjeb fil-bidunet inti qed li n-nies kienu jterqu minn dipartiment għal ieħor vera. Ekku. Illum il-ġurnata għandek il-famuż one stop shop, il-servizz ta' saqaf wieħed fejn timort hemmhekk qed tinqeda dan is-servizz imma s-servizzi aktar qribek dak huma li ħanniġu aktar viċin tal-pubbliku ma' xi ċittadin biss il-pubbliku b'mod ġenerali u naqduhom fil-lokalità tagħhom biex kemm se jkunu iktar inklusivi. Survella, intervista interessanti ħafna, ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek, ħadd pjaċir li qed taraw dan il-pjan li tmorru iktar qrib in-nies għaliex jien f'moħħi dejjem ngħid dawk li huma vulnerabbli, dawk li ma jistgħux joħorġu mid-dar, dawk li forsi anke biex jikkomunikaw isibuha diffiċli x'iridu naraw ukoll dawk ukoll li forsi diffiċli jaqbdu telefon u jċemplu minħabba jkollhom forsi xi sfida fit-taħdit u allura ħerqana li nerġa' nkellmek dwar di u naraw naqra dan il-pjan kif inhu sejjer. Dak kien is-sur Massimo Vella li huwa il-kap eżekuttiv ta' Servizz.gov. Grazzi li kontu magħna.